jiena ħanibqa' hawnhekk għaliex qalbi magħkom ħanibqa' nimmilita fil-Partit Laburista. Hekk sostniet l-eks segretarju parlamentari u kandidata għal din l-elezzjoni ġenerali Rożjen Kutajjar, illi kellha tirriżenja mill-kabinett ta' Abela minħabba l-involviment tagħha ma' Jorgen Fenek wara illi ma ddikjarax dħul fid-dikjarazzjonijiet tal-assi li rċevit rigal ta' 9,000 euro minant l-istess Fenek. Matul l-intervista li saret lil Robert Abela f'Witilajn fejn tkellmu numru ta' kelliema, Kutajjar insistiet illi hija rreżenjat mill-pożizzjoni tagħha min jedda u li għamlet dan mhux għax ħasset sens taħtija imma għax mara fejn fi kliem sempliċi u rrid kemm Abela mhux kapaċi jiddeċiedi. Iva f'dak il-mument partikolari kien jeħtieġ illi bħala mara fil-politika nerfa dan il-pis politiku u erfajtu maturità u responsabilità. Rożjen Kutajjar spiċċat sansitra tgħid li hi kandidat ruħ għal din l-elezzjoni b'wiċċha minn quddiem. Ħaniġġu dakinhar b'wiċċna minn quddiem. Aħna lilek, Prim Ministru, ser nibqgħu miegħek. Dan fil-waqt li taħt it-tinda tal-Labor ma naqsux il-botti li juru l-qasma interna li hemm preżentament. Chris Fern, kandidat fuq Marsa Skala, kien tista' tgħid kompletament injorat. Dan fil-waqt li kandidata oħra Katja De Giovanni ta' raġun lil Partit Nazzjonalista u attakkat lil Joseph Muscat illi ħalart ta' żonqor lill-iskalin fil-waqt li saħqet li Abela jispikka aktar mill-mexxejja l-oħra. Robert Abela huwa mexxej li jiddistingwi ruħu minn oħrajn. Francisco Catania, Net News.